Il-liġi tal-għaqdiet volontarji se tagħmel il-ħajja eħfef għal kull għaqda li timxi mal-liġi iżda se tiżgura li ebda għaqda volontarja ma tintuża għal skopijiet ħżiena. Dan saħqitu s-Segretarju Ġenerali tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa Doris Bingley. L-abbozz ta' liġi li għadda mill-fażi tal-ewwel qari se jżid il-poteri lill-Kummissarju għal għaqdiet volontarji. Il-Kummissarju se jingħata l-poter li jikkanċella kull organizzazzjoni mhux governattiva li tikser ir-regolamenti bla ma għandu għalfejn imur quddiem it-Tribunal ta' Reviżjoni Amministrattiva. Is-Sinjura Bingley qalet ukoll li l-liġi dwar il-privatezza tad-dejta mhux se żżomm lill-Kummissarju milli jitlob kull informazzjoni mingħand l-għaqdiet jew l-amministraturi tagħhom. Si jagħtu anki poteri lill-Kummissarju li se jkollu poteri iktar li pereżempju jekk ikun hemm xi ħadd irregolari jista' jieħu deċiżjoni hu mhux immur għand it-tribunal. Jekk jara li għandu bżonn xi informazzjoni jista' jġibha u tipproteġih mid-data protection ukoll se jkollu dal-poter. Is-Sinjura Bingley qalet li bil-bidliet fil-liġi il-Kunsill tal-Volontarjat se jibda jiġi appuntat b'mod differenti. Qalet li bl-emendi 5 membri se jiġu nominati mis-settur u appuntati mill-Ministru waqt li 6 membri l-oħra se jkunu eletti direttament mis-settur. Doris Bingley qalet ukoll kif issa kull għaqda volontarja trid timxi mar-regolamenti Ewropej. Issa hemm ir-regoli tal-Manival li jipproteġu kontra il-money laundering u il-finanzi għat-terrorizmu dawk daħlu wkoll għax qed jidħlu fl-Ewropa kollha li di organu mill-Council of Europe u jinsistu fuq daw l-affarijiet u f'dan l-emendi se jkunu hemm ukoll. Allura daw qed jipproteġu lilna wkoll l-organizzazzjonijiet li ma jidħolx xi ħadd u jużhom għal għan ħażin. Is-Sinjura Bingley saħqet li din il-bidla tolqotha ħafna għax fost oħrajn se tippermetti li żgħażagħ li jalqu 16-il sena ikunu jistgħu jamministraw għaqda volontarja.